Id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne ħabbar l-għan tal-Gvern li jimpjega 250 Infermier ġdid matul din is-sena. Fl-laqgħa ta' kortesija mal-kunsill il-ġdid tal-Unjin tal-Qwiebel u l-Infermiera l-MUMN, il-Ministru qal li pajjiżna jgawdi minn servizz tas-saħħa mill-aqwa, tant li ninsabu mal-ewwel 10 pajjiżi fid-dinja. Qal li llum is-servizz tas-saħħa jħaddem kważi 3600 infermier, jiġifieri 500 infermier aktar mill-2012. Minkejja dan, qal li s-servizzi tas-saħħa qegħdin dejjem jiżdiedu u għalhekk il-Gvern qed jaħdem biex ħajjar aktar żgħażagħ lejn din il-professjoni nobbli. Tkellem ukoll dwar il-qasam tas-saħħa mentali u qal li bħalissa għaddej ħafna xogħol f'dan l-Isptar. Ħabbar illi ġie ppreżentat bl-aħħar abbozz dwar l-istrateġija mentali li fost oħrajn tipproponi l-ħtieġa ta' infermieri speċjalizzati. U informa lill-Kunsill li l-Fondazzjoni għas-Servizzi mediċi ħatret ukoll perit full-time f'Monte Carmeli biex isegwi kontinwament ix-xogħol strutturali li għaddej. Min-naħa tiegħu il-President tal-MUMN Paul Paċ wieħed li bħala Union se jaħdmu flimkien mal-Ministeru għal-ġid tal-Pazjent Malti, imma qal li jibqa' l-fatt li hemm bosta problemi li jikkonċernaw lill-membri tal-Union. Żied li l-problemi f'Monte Carmeli ilhom hemm snin, l-aktar kawża tal-fatt li l-binja nnifisha tħalliet traskurata għal ħafna snin b'tali mod li komplet tikber l-istigma fejn jidħol il-mart mentali. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq Għan permezz ta' One Play.